Għal-ġranet sħaħ il-bot mill-logħża tal-familja u kultant ukoll fil-periklu u b'sakrifiċċji kbar. Dan huwa dak li għaddu minnu dawk li għandhom għal-qalbhom il-lob tan-nar li saħansitra iqattaw ħafna ħin biex jaħdmuh. Huma ħafna dilettanti tan-nar minn diversi soċjetajiet ta' banet li b'mod volontarju jaħdmu qatih biex itellaw diversi wirjiet spettakolari tan-nar. Tkellimna ma' volontier mill-laqda tan-nar Santa Marija ta' Ħalaxa fejn l-4 filgħaxija se jittella l-ispettaklu di konvoj li se jkun dedikat għal Brian Portelli minn Nadur li tilef ħajtu fl-4 ta' Novembru li għadda fil-Kamra tan-Nar fl-Arpawdex. Dan l-ispettaklu li se jsir fi Triq Valletta jinkludi nar sinkronizzat mal-mużika, ħruq ta' multali tradizzjonali, tal-bera u tal-kulur, sfer kbar bil-lob u qsim kbir bħal bebbux u settijiet ta' blalen li jibqgħu tilajn sa 17 il-pulzier. Saqsejnieh kemm jinvolvi ħin spettaklu tan-nar bħal ta' nhar-l-4. Spettaklu bħal ta' nhar-l-4, apparti sena sħiħa ħidma fil-Kamra tan-Nar. Inna aktar naħseb issa minn ġimgħa hawnhekk f'daw il-liqi, grupp ta' bejja 10 u 14 ruħ, nippreparaw u kif qed tara b'għajnejk jinvolvu daqsxejn ħin jew mhux ħażin. Għalinna wkoll xemm ġdid għal din is-sena. U għal dis-sena naħsibna ħafna nafsu fuq dak li huwa xogħol tal-beraq li dil-Kamra tan-Nar hija daqsxejn renomata għalih mhux ħażin, għandna xi bdalen tal-beraq jimxu u xi affarijiet oħra u fuq dal-element ħanieqaf hawnhekk u ħalli daqsxejn bħala sorpriża. Żorna wkoll laqda tan-nar Santa Marija tal-Qrendi fejn staqsejna lil Mario Zerafa, voluntier, kemm jitlob sagrifiċċju x-xogħol pirotekniku. Iva jitlob sagrifiċċju, ma sagrifiċċju li tik sodisfazzjon kbir. Għax pereżempju bħalissa f'dawn il-ħinijiet ta' xemx kbira tiżdeġ dawn l-liqi sagrifiċċju mingħajr Madrid. Tlabnieh jgħidilna wieħed x'jista' jara lejliet il-festa ta' Santa Marija waqt il-wirja spettakolari Conquest of Darkness tal-Qrendi. Ewwel għandna set mortali ta' Joseph Mifsud, id-Dudu, dak li ħallina mis-sena l-oħra mill-Kamra tan-Nar tagħna stess, ħantuħ tislima bil-mortali tiegħu stess. U mbagħad wara għandna ftuħ bin-nar sinkronizzat mal-mużika. U mbagħad wara għandna numru kbir, meta ngħidu kbir fil-veru sens tal-kelma ta' mortali tradizzjonali. Mill-Qrendi morna l-imqabba fejn laqda tan-nar Santa Marija fih dan is-soċjetà Santa Marija Bandare George 5 li din is-sena tellaw it-torri tad-dawl bħala parti mill-fireworks spectacular. Għandek il-mortali tradizzjonali, għandek ħafna shells li huma bid-disinni u innovazzjonijiet minn hawnhekk, għandek biċċa xogħol ġdida li ħadd wara dis-sena il-Fontana. Min-naħa ta' One News nawguraw spettakli tan-nar mill-aqwa fejn wara kollox igawdu dawk kollha li se jżuru l-irħula l-4 filgħaxija lejliet Santa Marija u jaħsdu il-frott li żeraw tul l-aħħar xhur il-volontiera kollha fil-kmamar tan-nar rispettivi.